Verament qed ngħixu f'ġenna f'dal pajjiż qed ngħixu f'ġenna f'dal-mument. Qegħdin ngħixu tajjeb. Huma 221 il-każi ġodda ta' COVID-19 li ġew irreġistrati f'pajjiżna bejn it-2 u 3. Din iċ-ċifra ttella l-21,306 n-numru totali ta' persuni li ħadu l-virus f'Malta sa mill-bidu tal-firxa tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin. Fl-aħħar 24 siegħa fiequ 191 persuna biex issa huma 18,500 dawk il-persuni illi fiequ. Dan kollu tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie konfermat ukoll li fl-aħħar 24 siegħa telef ħajtu raġel ta' 84 sena fir-residenza San Vincenz de Paul. Dan ifisser li l-vittmi totali ta' COVID-19 f'pajjiżna żdiedu għal 306, 39 fatalità fi frar biss. Dak il-każi attivi issa jammontaw għal 2500. Fil-waqt li tul il-jum ta' tnejn nataw 1915 il-vaċċin total ta' 21,160 persuna illi nataw it-tieni doża 629 tul il-jum ta' tnejn. Intant, diversi persuni li tkellmu ma' Net News esprimew rabja l-kjuwiet twal ta' nies illi qed ikun hemm fl-isptar Mater Dei sabiex jingħataw it-tilqima. Pazjenti li kkuntattjaw lil dan l-istazzjon iddeskrivewlna s-sitwazzjoni li spiċċaw fiha n-nies vulnerabbli. Supposta din nirċievu il-tilqima tal-COVID, il-kju li naw enormi, mawx direzzjoni ta' xejn, ħadġu xuxin nistabraw kollha nies vulnerabbli. Jiġifieri botu għal-jom Mater Dei, nitlu botu għal-jom ifiċ-ċentri tas-saħħa ma nafx għalfejn, kollha ġu xuxin u ħadd mod iżomm il-ħin, il-kju li jew tal-biża'. Daw in-nies ħajmordu iżjed. Basta ġabuhom hawn il-kurutur kollu mimli jaqta tal-onkoloġi. Ara xaw, ma nafux il-ħinijiet qed mhumiex kollha flimkien, ma nafx qed m'hawnx minn ġie qabel, imma lilna mhux qed jgħidulna xejn. Hawn kważi 3 metru u jekk m'hawnx iżjed biex ma naġġibiex. Dan nistija hu. Hawn bella anzjani kollha diabeti kważi kollha ġewwa x'mien għalihom ħajtaqbu jitilqu lejżat u daw qegħdin hawnhekk bil-wieqfa laqqas siġġu ta' malu inġu kurutu lati għamil ftuħa xejn. Tal-miskija u meta u l-klinik dawr imma Malta qed iġibu hawnhekk kurutu tal-miskija. Sal-jum tal-ġimgħa, is-Supretendent ta' Saħħa Pubblika Charmaine Gauci spjegat li kienu ttestjaw pożittiv għal varjant tar-Renju Unit 52 persuna u persuna oħra għal varjant tal-Afrika t'isfel, fil-waqt li kienu qed jiġu eżaminati 100 oħra varjanti li l-esperti mediċi saħħu kemm il-darba illi qed iżidu l-firxa tal-virus għal pil-poplu.